fil-kotba li tqasmulkom insibu paġna 19. O Alla ehli snin, Mulej fit-texejni. gloria lil Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Bjuda vitales samin dejjem Kristu ġej fosta tal-Qari ġej sal-ixtur għal-mar tal-bniedem Insegwu minn paġna 20 il-qudiem. Il
Il-mulej għalli bnient il-lum nissiltek. Islaten tal-arti u l-kbarat jiftemu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Dak li hu fis-smawiet jitħabbihom, il-mulej biċċajt jeħodhom. Għax jien għamiltu is-sultan tiegħi, forsi għall-għolja mqazza tiegħi. Jitlobni u l-ġnus natik wirtak u trof l-ard bi priża tiegħek. U issa slat nifhmu sewwa, twitbu intom li taħkmu l-art. Li ma jadabxu intom tinqerdu, għax ma najrtixel il-illa tiegħu. Gloria lil-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Il-mulej għalli bnient il-lum nissiltek. Il-mulej bħala rus jireġ minn kamartu. Israel.
għad-dinja kollha jinxteret kliemuhom. Il-mulej bħala rus ħireġ minn kamartu. Imsawba l-ħlewa fuq xuftejk, għalek birkek Alla għal-dejjem. Imsawba l-ħlewa fuq xuftejk, għalek birkek Alla xetru ta' sewa u xetru ta' saltna tek. Sabara u l-kassja kollha fwieħed bisek, mill-palazzi tal-Lavorju jferħek id-da tal-Kordi. Sal-ċanse kull dar missirek. Jina
satir bir-regali jiġu, il-gwarat ifittxu l-favuri it-tfajliet li jingħataw l-abisħaba. Jiktilu ma jantaferu jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flok misirietek jilħu int edhom kapijiet fuq l-art kollha. Ifraħka isem min nisel għal-nisel, ifraħlu bil-popli għal-dejjem ta' dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Spiritu Santo. Kif il-bidu issa u dejjem, u il-għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Imsewba l-ħlewa fuq xuftejk, għalek birkek Allah għal-dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Qatt toħroġ fera mit-zokk ta' Ġesse, qatt tinbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża' tal-mulej. U l-għaxqa tiegħu fil-biża' tal-mulej. Ma jġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isewwat il-kiefra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xufteħ joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, u jiraw flimkien l-oġor u ferħ liljun, tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien, u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħarib titlieb fil-ħofra tas-serb. U t-tifel miftum iddaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi. Għax mimlija l-art bl-arfien tal-mulej bħalma l-baħar u miksib lill-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum is-sultan ta' Smawiet oġwiet wiret għalina minn xabba biex
l-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu għas-saltna tas-sema. Flarat l-bnedmin ta' rida tajba. Qari mid-diskors tal-Papa San Iljun il-Kbir. Eżis, illum twilet is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isowwet qalbu fejn hi imwielda l-ħajja, dik il-ħajja li erdet il-biża' tal-mewt u mlietna bil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mu se jkun imċaħħad mis-sem f'din ix-xrara tal-għena li għaliha kulħadd xorta waħda u msejjaħ, għax sidna li qeret id-dnub u l-mewt. Bħalma lil ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija, hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna il-qaddis għax wasal għall premju, jifraħ il-midneb għax hu mistieden għall maħfra, jieħu r-ruħ il-pagan għax jissejjaħ għal ħajja. Għax liben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjan għoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' iħabbeb lill-bnedmin mal-ħalliq tagħhom u hekk ix-xitan li bih daħal il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li biha hu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għandew glorja l-Alla fl-ogħla tas-smawwiet u ħabbru slim fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba, għax huma raw lil Ġerusalemm tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art u hekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fil-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan tat-tjiba ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżu ħajr lill-Alla mela, eżis tiegħi, permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu, għax fil-qalb l-aktar ħanina tiegħu li biha ħabna huwa ħenna lina u meta konna mejtin minħabba dnubietna tana ħajja ġdida flimkien ma' Kristu biex bih inkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżaw il-bniedem il-qadim bl-emil tiegħu u la darba issa ksibna sem fit-tnissir ta' Kristu, ejjew niċtu l-emil tal-ġisem. Għarraf u nisrani l-kobor tiegħek, int li seħħibt ma' Alla fin-natura tiegħu. La terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mhux xierqa. Ftakar tal-li mar-ras u ġisem int membru. Żomm f'moħħok li inti inqtajt minn taħt is-seta ta' dlamijiet u għaddejt fid-dawl tas-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-Mamudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik, ma tkeċċiex minħabba b'emil ħażin u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan. Għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u id-demm ta' Kristu. Gloria għall-Alla fl-ogħla tas-smewwit, illum niżel fostna mis-sema slim tas-sew.
illum isma' iċċerdu l-għasel fuq l-art. Illum faċċi d-dawl tal-fidwa l-ġdida, il-jum imħejja lina sa mill-qedem, il-jum il-għena ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa, se nkantaw flimkien it-Te-Deum Laudamus, f'paġna 29 ħansegwu it-Te-Deum minn dik il-paġna biss. L-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Twelidna tifel, ingħatalna iben, dak li ħabbar il-profeta Eżajja minn twil qabel, sar veru dak li qal l-anġlu kollu dija l-irrajja. Llum fil-belt ta' Dawd weddilkom Salvatur li hu Krist il-Mulej. Il-Mulej nsaq magħna, issa ver Alla magħna. M'għadux Alla l-bot li nistgħu nsiru nafuh biss mill-bot. Huwa dal fid-dinja sar bambin u nsaq qrib tagħna kif qalilna hu stess. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Twelidilkom Salvatur. Alla dejjem jfakkarna fil-messaġġ li l-anġlu ħabbar lir-rajja. Huwa messaġġ li ma jistax ħallina l-istess. Jekk veru dal-messaġġ irid biddel kollox. Jekk veru irid biddel lili. Bħal-rajja irid ngħid ħaffef, irid imur Betlem, nara x'ġara. L-istorja tar-rajja turina kif għandna nwieġbu għal dan il-messaġġ li aħna wkoll irċevejna. Ir-rajja kienu wasa, setgħu jisimgħu l-messaġġ għax kienu mqajmin. Aħna wkoll irridu nkunu mqajmin biex nisimgħu l-messaġġ. Irridu nkunu wasa minn hu dejjem rieqed jefdilna lih, ma jimpurtax minn ħadd ieħor. L-Ekariżma jifgħet il-bnedmin minn xulxin u minn Alla. Imma llum il-Vanġelu qed jgħidilna qumu infetħu għal Alla. Isma'u kellimkom fis-skit, tibqgħux torxalli minkejja li d-dinja tarwesna. F'kull jum, f'kull bniedem hemm ix-xewqa għal Alla, il-ħila li niltaqgħu miegħu. Biex aħna nibqgħu wasa, irridu nitolbu għalina nfusna u għal dawk li għadhom ma jistgħux jaraw u jisimgħu imma jixtiequ.
Għal-istess ġewwa din il-Knisja Ġesu nnifsu nsab preżenti fostna. Ġesu bambin, iftaħ l-għajnejn talibna, ħanaraw ktar, u hekk inkunu nistgħu nwasluk aħjar lil oħrajn. Iżda r-raja jkompli għalmuna, wara li semgħu l-messaġġ tal-Anġlu għallu lil xulxin. Ejjew mor Betlem, ħanaraw x'ġara, marru mela jaġlu dak li sar jaf kien tant importanti li kellhom marru jaġlu dak li sar jaf kienet l-aktar ħaġa importanti. Bidlet lid-dinja, twieled is-Salvatur, il-Messija tant mistenni ġie fid-dinja. Seta jkun iktar importanti minn hekk. Ir-raja kienu kurjużi imma jaraw iżda fuq kollox kienet ċettati b'din l-aħbar meraviljuża li ngħatat lilhom minn tant nies, propju lilhom iż-żgħar, l-inqas nies importanti. Ma jaġlu Marjam mill-ewwel. Iżda fil-ħajja tafna minna ma jġrix hekk, il-ħwejjeġ tagħna m'għandhomx l-ewwel post. L-ewwel nagħmlu dak li urġenti. Fil-lista tagħna Alla jiġi lejn l-aħħar, għax nifilħu nħalluh għall-aħħar. Imma l-Vanġellu jgħidilna mod ieħor, jekk hemm xi ħaġa jew xi ħadd li jistaqlu għaġla, dan hu Alla jiġi qabel kollox. Ir-raja tuna eżempju, kollox jittieħu t-tieni post wara Alla biex hu jkun jista' jidħol fil-ħajja tagħna. In-ħin li nagħtu lil Alla u lil proxmu qatt mhu ħin moħħli u ħin li nkunu verament bnedmin. Ir-raja waslu qabel Maġġu quddiem is-Salvatur għax ir-raja kienu viċin, il-Maġġ il-bogħod. Il-Maġġ jagħmlu vjaġġ twil biex jaslu Betlem u kellhom bżonn gwida u direzzjoni. Illum ħafna minna bħal-Maġġ ngħixu l-bogħod minn Ġesu Alla li ġie fostna. Għandna wix nagħmlu biex nagħtu każ tal-Mastura. Alla jrid jara kif se jasal għandna b'kull mod biex aħna nkunu nistgħu insibu t-triq. Iżda t-triq teżisti u Alla jipprovdilna sinjali u waħed li ma konna nagħmlu xejn jagħti wisq ilu għalina. Ġesu għamel l-biċċa l-kbira mill-vjaġġ u issa qiegħed jistgħidilna. Ejjew waraw kemm inħobbkom, ejjew waraw li jiena hawn. Twanġjamu uskwa Betlem kien jgħidu bil-Latin. Ejjew mor Betlem, ejjew nagħmlu biċ-salvaġġ tagħna lejn Alla, bl-għajnuna tal-Knisja, fis-servizz tal-Proxmu tagħna li fih Ġesu qiegħed jistennina. Ir-raja għandhom it-tielet ħaġa x'għalmuna, ejjew mor naraw il-kelma li ġrat. Iva, l-kelma nistgħu narawha għax issa saret laħam. Dak li ma jidhirx, issa sar jidher. Ġesu nistgħu naraw lil Alla. Bħala sinjali kolkom dan, isibu tarbija, infisqija u minduda maxtura. Is-sinjal tal-Alla huwa is-sinjal tal-Alla li raja u lilna mhuwiex mirakli tal-għaġeb. Is-sinjal tal-Alla huwa l-umiltà tiegħu. Is-sinjal tal-Alla huwa li jagħmel lilu nnifsu żej bħali. Isir tifel bħali, iħallina missuh u jgħid l-imħabba tagħna. Forsi intom xtaqtu sinjal differenti, sinjal kbir tal-poter u l-kobor tal-Alla. Iżda sinjal tiegħu jiġbidna lih bl-imħabba u jagħtina tama. Dan huwa Alla tagħna jistedinna nsiru bħalu u nsiru bħalu jekk inħallu dan is-sinjal jibdilna. Jekk nitalmu nsiru umni u hekk insiru kbar ta' veru, jekk niċħdu l-vjolenza u naqbdu l-armi tal-verità u l-imħabba. Min għandu qalb tal-ġebel ma jistax jħobb lil Alla. Ġesu jagħtina qalb tal-laħam.
Meta naraw lilu Alla li sar bambin, qalbna tinfetaħ. Alla ġie fostna bħala bniedem biex aħna nsiru veri bnedmin. Ma x'iswa li Alla sar bniedem jekk ma jidħolx ruħek. Ejjew nitolbu ħalli jiġi fina kuljum nkunu nistgħu ngħix, ma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Dan misna nitolbu f'dan il-lejl qaddis. Ġesu bambin, ejja ġa fina, idħol fija, idħol f'ruħi, biddilni, għamminni bniedem ġdid. Neħi minn ġa fija qalb tal-ġebel u tina qalb tal-laħam. Ħadim telab l-imħabba tiegħek u hekk id-dinja tinbedel. Imbagħad inkunu nistgħu ngħidu bil-qalb Viva Ġesu bambin! Laudamus. Dio
U Alla jinnot tal-ħġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u b'mod aktar ġeddittu wara li waqa. Għamel li nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla. Kif hu għoġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Jimbir kull mulej. Cordis
Il-mulej ma'kom. Ħuti eżiż, f'dan il-lejl qaddis, ħajitla mad-duħan tal-inċens quddiem Alla l-għana tat-taħajr u t-tifħir tagħna minn suġ mal-ħen l-anġli. Imnisser minn qabel infetaħ ġu fi żmien, Kristu u l-imħabba fil-pjan tal-missier u sar bniedem biex iż-żmien ma jaħkimniex. L-Etern daħal fi żmien u żmien inżera bħala l-qammila mill-bidwi ta' dejjem. Għalhekk ejjew inħejju ruħna biex nilqgħu lil feddej. Nissaffew minn kull ħsieb ta' ħtija li jtaqqalna u ngawdu l-ferħ tal-ħniena ta' Alla u nifirħu bħal aħwa fit-twelid tal-mulej. U issa, ħuti eżiż, inħabbrilkom l-aħbar it-tajba ta' ferħ kbir għal kull maħluq. Isimgħuha u ħallu qlubkom jimtlew bilena ħanilqgħu fostna lil feddej. Illum il-25 jum tax-xahar ta' Diċembru, minn meta żmien mhux madud għadda mill-ħolqien tad-dinja, meta Alla fil-bidu ħalaq is-sema u l-art u l-bniedem ħalqu fi xbija tiegħu. Minn meta Alla wara d-dilluvju qiegħed il-qaws tiegħu isebbaħ ismewwiet, sinjal ta' patt u slim. Fil-21 seklu minn meta Abraham li nissilna fil-fidi ħareġ minn Ur tal-Kaldej. Fit-13 seklu minn meta Mosè ħareġ lil ulied Iżrael mill-jasar fl-Eġittu. Daqs 1000 sena mid-dilka ta' David is-Sultan u skont il-profeta Daniel fil-65 ġimgħa fis-sena tal-194 Olimpjadi, fis-sena 752 mit-twaqqif tal-Belt ta' Ruma, fit-42 sena tas-saltna tal-Imperatur Ċesari Ottavju Awgustu u fid-dinja kien isaltan Islim, twieled Ġesu, Alla minn dejjem ta' dejjem u għal dejjem, Iben il-Missier Etern, brida sħiħa li qaddes id-dinja bil-miġġa kollha ta' mħabba tiegħu. 9 xhur wara li tnissel mill-Ispirtu Santu f'Betlehem ta' Ġuda minn Marija Verġini bniedem bħalna. Il-miliet ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem. Ħuti eżiż, nifirħu għal din l-isbaħ aħbar fil-ġrajja tal-bnedmin u b'qalbna mimlija rat il-ħajr nissieħbu fl-Ispirtu Santu ma' Sidna Ġesu Kristu fl-offerta tiegħu innifsu lill-Alla l-Missier għas-salvazzjoni tagħna. Biex hu li llum issieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin, hekk ukoll iseħħibna miegħu fin-natura tiegħu ta' Alla. Amen, Alleluja.
Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa f'dan il-lejl qaddis tal-miliet. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu u Alla int dawwalt dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja rafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek. Hekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li qodu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-ena u ma ferħu quddiemek bħalma jifraħ fi żmien il-ħsat, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin, int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li ħabbat fit-taqtija, kull mantell marar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldinna tifel ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' sliem. Kbir tkun setetu u sliem bla qies fuq it-tron ta' Davidu s-saltna tiegħu u jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej ta' reżelġti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Illum twildilna Salvatur li u Kristu il-Molej. Illum twildilna Salvatur li u Kristu il-Molej. Flimkien. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-aret kolla, għannu lil-mulej bil-kol il-ismu. Flimkien. Ħabru min jum għal jum is-salvazzjoni tiegħu. X'għandru fost il-ġnus kollha il-glorja tiegħu. Fost il-popli kollha leġu bid tiegħu.
u titenna l-art, ħajħabbat il-bahar u kull ma fih, ħajfraħ il-raba u kull ma fih, imbat jajtu bil-ferħi siġar kollha tal-bosk. Flimkien? Għana mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Itrawimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li tali l-nifsu għalina biex jifdinna minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu mażul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Illum twildilkom Salvatur, Kristu il-Mulej. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evangelu skont San Luqa. Dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret u tal-Alludija
fil-belt ta' David jisimha Betlem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet qiegħla. Ġara li meta kienu hemm Marija lqilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fi sqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx għax araw, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija, il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda ingħaqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewwiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-mulej. Dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derulhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżgħux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Dan il-lejl qaddis tal-miliet ejjew bħar-rajja ta' Betlem inħossu li l-glorja tal-mulej qiegħda tiddi madwarna. Dan il-verb li juża San Luqa dan ir-rakkont ma jintużax sikwit fit-Testament il-Ġdid. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom. Donnu li l-glorja ta' Alla mhux biss deritilhom lil daw ir-rajja bħala dawl kbir, imma ħakmithom. Kienu mdawrin biha. San Luqa jerġa' juża dan il-verb fl-aħħar rakkont li jagħti l-Apostlu missierna qabel jibda l-vjaġġ li waslu hawnhekk biex jispjega x'ġralu fi triq ta' Damasku. U jgħid avolja kien nofsinhar, dawl kbir idda madwarna. Il-glorja tal-mulej, id-dawl tal-mulej li tiddi madwar ir-rajja u li tiddi wkoll madwarna f'dan il-lejl qaddis. Il-kelma glorja ma tfissirx biss is-sebħ, il-ġieħ, imma tfisser ukoll l-għarfien profond ta' Alla. Jisu l-opinjoni tiegħu fuqna.
U konna infissru din il-glorja ta' Alla f'kelma waħda, jiena nażel il-kelma ħniena. L-Apostlu missierna kienu ħobb juża ħafna drabi il-kelma grazzja. U donnu din il-glorja li tiddi madwar ir-rajja nies fqar, imwarbin, imkasbrin, hija glorja li lilna tistedinna nidħlu fiha. Illum dan il-lejl qaddis jistedinna nidħlu fil-glorja tal-mulej. Inħallu l-glorja tal-mulej iddawwalna minn ġewwa. Itħallina li nozzu fiha. Għax il-glorja tal-mulej hija l-espressjoni tal-ħniena tiegħu. Mhux ta' bxejn l-Apostlu missierna jgħidilna deret il-grazzja ta' Alla, deret il-ħniena tiegħu, deret l-imħabba tiegħu. Dik it-tarbija ċkejkna ta' Betlem l-uniku sinjal li jingħata, bħalma qalilna Luk fil-priedka, ma derux sinjali kbar ta' poter, xi ħaġa li il-Papa wkoll qala llum, meta smajt il-Luk jgħidha qed jew il-Papa staqsa l-Luk, jew il-Luk ftehim mal-Papa xi ħaġa ġara, għax qalu l-istess ħaġa. X'il-Papa qalilna ma natax sinjal ta' poter qawwi, għalkemm daħħalhom fil-glorja tiegħu meta tom sinjal qalilhom issibu tarbija, xkejkna. Is-sinjal ta' bidu ġdid, imma sinjal ta' bidu ġdid ukoll fil-faqar, mimduda f'maxtura. Kemm trabi twildu u ommhom li tħobbhom li tagħthom il-ħajja, tpoġġihom f'maxtura tal-annimali ftit. U dak kien is-sinjal. Is-sinjal ta' din il-glorja ta' Alla li deret f'tarbija. Deret il-grazzja ta' Alla, l-imħabba tiegħu, il-ħniena tiegħu. U aħna iddaħħalna fiha. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom, kważi imkebbin fiha. Kemm hi ħaġa sabiħa li niftakru li meta infakru it-twelid tas-Salvatur qegħdin infakru din il-grazzja li Alla ħa grazzja bina u ħniena bina wkoll. Għax hu jaf minn xi xaħna maġunin u sar bniedem biex jerfana. Min jerfana mid-dlamijiet li għażilna għax bżajna mid-dawl. Mill-lem li ġibna bidejna min jaf kemm il-darba fl-istorja tagħna, tas-soċjetà tagħna, ta' pajjiżna, tad-dinja, min għalina se nagħmlu xi ħaġa ta' bravi u nkunu qegħdin nisġu baħar inkwiet. Niżiraw ir-riħ u naħsdu ir-riefnu. U Alla jibqa' jħenn għalina. Fl-istorja individwali tagħna u fl-istorja tagħna bħala soċjetà. U għalhekk dan il-hemm kollu il-mulej jibqa' jħabbrilna ferħ kbir. Ferħ li se jkun għall poplu kollu. Illum
twildilkom Salvatur. Issa inti kollok għaliex tifraħ jekk għandek bżonnu s-Salvatur. Jekk inti m'għandek bżonn il-ħattu xejn, x'tifraħ tagħmel? Imma kinti taraf li għandek bżonn min jerfek, min iħenna lik u min iħobbok. Allura tassew dan il-jum għalik. U tagħmel sens li ftidwi fil-qalb tiegħek mill-qalb tagħna. It-tislima ħelwa li Alla nibqgħu ngħiduha dejjem u ma tittieħed qatt minn fomna u minn qalbna. Il-miliet it-tajjeb. Fil-moment meta aħna illum fil-kredu niftakru fit-twelid ta' Ġesu t-nissil tiegħu nieqfu biex naduraw dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Tolbu l-mulej f'dan il-lejl qaddis biex jilqa' t-talb umli tagħna u jħenn għalina. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib isliem u l-imħabba fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja politiċi biex jaħdmu għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna u jħallu li Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħala aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej jiġbilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqaw lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Giuseppi u r-Rajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej.
issawwa fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex inkunu wkoll preżenza ħelwa fostna fid-dinja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem, rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli,
mat-troni u mad-dominazzjonijiet, ma' kollha tal-eżerċti tas-sema, intennu ninnu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Missir ħanin, mitxa kontana nitolbuk bibne Ġesu Kristu sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċju. Aħna nofru għomlok l-ewennet tal-Knisja tijak qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u meċxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tijak il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tijak mingħajr ma jistħoli, mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis li fih il-Verġni mqazza Marija bla ma tifseċ bubita tat lid-dinja l-feddej. Inġeddu bil-qima tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Grisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna.
ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamil kun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu refajnieh lejn is-sema. Lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġa' rat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox. Għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda ta' sliem. Illum niftakru b'mod speċjali fil-vittmi kollha tal-pandemija tal-Covid. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena id-dawl u sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes
dan il-ġid kollu timliħ bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibor li nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Ħatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna. Ikun jistoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis. Ikeċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-feħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema. Jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rida tajba tagħkom u jseħħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.